Ħnaddu għal qari ieħor mill-Vanġelu skont Mattew. Ġesu għadu kif tkellem dwar il-kmandament la toqtolx li anke nistgħu niksruh bil-rabja inġusta tagħna, bil-mibeda li jkollna lejn ħadd ieħor, bil-kliem iblaħ li kultant anke ngħajru lil xulxin, u issa jkompli jgħidilnek. Jekk mela tkun qed iġġib lotja tiegħek lejn l-artal u hemm tiftakar il ħuk għandu xi ħaġa kontrik, ħalli hemm lotja tiegħek quddiem l-artal u mur l-ewwel ikkonċilja magħhuk, irranġa magħhuk ġifieri. U mbagħad ejja u offri lotja tiegħek. Kun dispost tajjeb mal-avversarju tiegħek malajr fil-waqt li tkun għadek miegħu fit-triq lejn qorti. Li ma jmux l-avversarju tiegħek jitilqek f'idejn l-imħallef u l-imħallef f'idejn l-uffiċjal u tinxteħed fil-ħabs. Tassew ngħidlek b'ebda mod ma toħroġ minn hemm qabel ma tkun ħallast l-aħħar kodrant. Kodrant kienet munita żgħira Rumana ta' żmien Ġesu tiswa madwar 60 ċenteżmu tal-ewro. Nitolbu missieta smawiet, rodulek ħajr tal-li inti tkellimna. Sekwit il-problema hija li widnejna huma tqal biex jisimgħu u għalhekk nitolbuk mulej biex tagħmilna il-venti biex nisimgħu il-kelma tal-ħajja. Il-kelma li ħarġet minn fom ibnek Ġesu li huwa l-verità nnifsu. Għatina mulej li nkunu dejjem lesti li ngħaddu l-qudiem fil-mixja tagħna tħalliniex li nkunu kakkmati, li neħlu, li naqgħu f'gandott. Aktarx għatina li ngħixu l-libertà sħiħa u l-ħajja abbondanti li ibnek Ġesu għedna. Għatina li narfu dal-erf li tagħna sabiex minn ġurnata l-oħra l-imġiba tagħna tkun mill-qwa quddiemek għall-glorja tiegħek u għall-avvanz tal-Evanġelju ta' ibnek Ġesu. Amen. Qegħdin nagħmluha ma' xulxin kuljum mhux vera. Nitħaltu flimkien, naħdmu flimkien, ngħixu taħt l-istess saqaf, irridu ma rridux ninsabu f'relazzjonijiet ma' ħadd ieħor, dak ir-relazzjonijiet mhux dejjem huma ideali, hemm l-isfida illi nkunu kapaċi ngħixu flimkien fi sliem li nifhmu xulxin u nissapportjaw il-xulxin. Bħala nies midimba għandna ħabta li għal kull ħaġa ta' xejn nirrabjaw għal xulxin, ngħajru xulxin u dana kollu jaffettwa r-relazzjoni tagħna malla. Ma nistgħux nirraġunaw illi dik hija kwistjoni tiegħi ma' tali, però il-mixja tiegħi malla hija tajba. Le, il-Bibbja ma tirraġunax hekk. Fatti Ġesu hawnhekk b'żewġ eżempji luċidi ħafna. Jgħidilna l-ewwel nett kemm huwa importanti li nirranġaw flimkien fejn hemm kwistjonijiet jew tilwim jew ġlied hija xi ħaġa ta' priorità. Ġifieri, biex nitkellmu bil-Malti jekk aħna ġejna hawnhekk biex nagħtu qima lil Alla. Però aħna miġġildin mat-tali u mat-talija, suppost l-ewwel irranġajna magħhom mbagħad ġejna hawnhekk biex noffru l-qima tagħna u nagħtu l-għotjiet tagħna l-mulej. Ja daqshekk importanti. Ma nistgħux aħna nimxu tajjeb malla meta nkunu mxelfin ma' ħadd ieħor. Fil-tib tal-proverbi jgħidilna il-mulej jistkerraħ is-sakrifiċċju tal-ħżiena. Iżda t-talb tan-nies retti hija l-għaxqa tiegħu. Tan-nies retti, tan-nies ġusti li għandhom relazzjonijiet tajba ma' ħadd ieħor. Imbagħad jagħtina eżempju ieħor dwar l-urġenza li hija xi ħaġa urġenti illi aħna nissettiljaw il-differenzi tagħna ma' ħadd ieħor. Jista' jkun qarib tagħna li fl-istess familja tagħna. Jista' jkun kollega tiegħek fuq il-post tax-xogħol jew il-ġar tiegħek għandek xi tajt miegħu fuq xi kwistjoni. Dana jgħod ukoll sew jekk ħadd ieħor kisirha miegħi jew jekk jien ksirta ma' ħadd ieħor. Jiġifieri, sew jekk jiena naf li jiena ħati f'dil ħaġa. Jew jekk naf li hu ħati kontrija. Ġesu jgħid huwa importanti li int għandek raġun jew m'għandekx. Int tieħu l-passi neċessarji biex tirranġa magħhuk. Ġifieri qatt
ma nistgħu nġibu l-iskuża illi dak hu għax superf jew dak hu għax kellimna ħażin, għajjarni. Għandikx raġun jew le. Ġesu hawn qed jgħallimna li rridu nieħdu l-inizjattiva biex nirranġaw, biex nikkonċiljaw, biex nerġgħu nitħabbu mal-proxmu tagħna u minnu. Tajjeb? Din hija importanti, il-profeti fl-antik saħqu ħafna fuqha Iżajja wieħed minnhom fil-bidu tal-ktieb tiegħu jgħid Alla qed jitkellem u jgħid għalhekk xin tmiddu jdejkom biex titolbu għax il-Lut kienu jollu jdejhom il fuq biex jitolbu. Xin tmiddu jdejkom biex titolbu naħbi għajnejja minnkom. Iva meta tagħmlu ħafna talb jien ma nismax għax idejkom mimlijin bid-demm. Alla qed jakkużhom lill-Lut li kellhom il-mibeda, kellhom anke kienu ħatja ta' qtil u allura mbagħad kienu jmor fit-tempju biex jitolbu. Dinja kollha ipokrizija ima inaċċettabbli għal Alla. L-istess ħaġa il-profeta Ġeremija jitkellem fuq dawn il-linji f'kapitlu 7 tal-ktieb tiegħu jgħid intom tisirqu, toqtlu, tagħmlu l-adulterju, taħilfu fals, kollha huma offiżi kontra l-proxmu tagħna, tmorru wara l-lat oħra li ma tafuhomx, imbagħad tiġu u tieqfu quddiem f'din id-dar, fit-tempju ġifieri, li jissemma jismu fuqha u tgħidu issa aħna mifdijin. U dan biex tibqgħu tagħmlu dak il-ħwejjex mistkerħa kollha tagħkom. Qegħdin jagħtu il-ħażen tagħhom bir-reliġjożità tagħhom. Alla li jara fil-qalb, Alla li għajnejh jiġru l-hawn u lejn biex jaraw aħna l-imġiba tagħna kif inhi. Kull bniedem huwa maħluq fi xbija Alla u allura ħaqqu ir-rispett u ħaqqu l-imħabba tagħna. L-imħabba vertikali u orizzontali morru flimkien. Tafu x'in iskwerra dik li juża l-mastru taxxa biex jaqta' linja dritta. Nisa tkun wieqfa hekk, tkun qisha triangle. Jekk il-relazzjoni tiegħek mal-proxmu, din ir-relazzjoni tiegħek mal-proxmu, tkun mawġa, ir-relazzjoni tiegħek mal-ħadd tkun mawġa wkoll. Imorru flimkien. Ma tistax iżżomm waħda għaskapitu tal-oħra. Infatti Ġwan l-Apostolu jgħidilna aħna nħobbu għax hu ħabna l-ewwel. Jekk xi ħadd jgħid jiena ħobb l-Alla. Imma mbagħad jobgħod il-ħuħ dan hu kittieb. Għax min ma jħobbx il-ħuħ li ra ma tistax tħobb l-Alla li ma rax. U dal-kmandament għandna min għandu li minħobb l-Alla imissu jħobb ukoll lil-ħuħ. Infatti Ġwanni jgħid illi huwa eħfef illi tħobb lil-ħuk milli tħobb l-Alla. Li tħobb l-Alla titħobbu b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, b'moħħok kollu. U lil-ħuk titħobbu bħalek innifsek. Però kif ngħidu aħna, jew kif ħobb ngħid jiena, ma tistax titgħallem tisfen qabel ma titgħallem timxi. L-imħabba tagħna lil proxmu hija eħfef, hija aktar pedamentali u turi s-sinċerità tagħna mbagħad fl-imħabba tagħna lejn Alla. L-aħjar allura li immantnu relazzjoni tajbin ma' xulxin. Koppja miż-żewġa għandha tmantni iż-żomm li għanfissa tajjeb f'relazzjoni tajba, f'relazzjoni intima, f'relazzjoni trasparenti, f'relazzjoni illi hija effettiva li qed taħdem. Illi dawn kapaċi jgħixu flimkien fis-sliem, anzi ferħanin b'xulxin ukoll. Illi mmantnu r-relazzjoni tajba, mhux insewwuha. Il-rabtiet jew ir-relazzjoni tagħna ta' bejnietna jixbħu lil ġonna. Ġnien trid toqgħod miegħu ħin kollu vera, itilqu 15 u jibda jtallaqlek il-ħurrieq u jibda jtallaqlek il-ħaxix ħażin u fid-daqgħu tgħid x'ħaqbad nagħmel. Tajjeb? Il-mandra ta' missieri hija abbandunata u ma tissugrax tidħol fiha għax tant tela ħaxix ħażin. U tant hemm ħatab niexef, frattant anke dik il-mandra wieħed jista' jibda jnaddaf, jibda joħroġ il-barra l-imbarazz u kull l-affarijiet l-oħra kollha jaħrata u jibda jikkoltiva. Ġifieri avolja jista' jkollna relazzjoni ħżiena ħafna, xorta nistgħu nibdew biex nirranġaw l-affarijiet. Allura xejdina Ġesu, kun dispost tajjeb mal-avversarju tiegħek. L-idea prinċipali hija kun dispost tajjeb.
Jiġifieri fittex is-settilja malajr id-differenzi illi ħafna drabi jinqalgħu minn ma tixtieqhom, però jinqalgħu. Kultant ma nifhmux il-xulxin, kultant jiena għandi din l-idea, inti għandi dik l-idea, nwebsu rasna u allura hemm dik il-klaxjatura. Affarijiet illi ta' bnedmin li aħna, però ma nistgħux ngħidu aħna dgħajfin u m'hemmx tagħmel, ma nistax tarmi x-xugaman fir-ring u ċċedi. Il-relazzjonijiet ta' bejnietna fl-aħħar mill-aħħar juru x'tip ta' spiritwalità għandna quddiem Alla. Issa l-Apostlu Pawlu jgħidilna infatti irrabjaw imma la tidinbux. Nistgħu nkunu emozjonalment imqanqla meta naraw id-deni jew meta naraw id-dnub jew l-inġustizzja. Ġesu hekk għamel. Għal darba darbtejn. Għadbu imma la tindinbux u tħallux ix-xemx tinżel fuq ir-rabja tagħkom. Tħallix jiġifieri affarijiet mhux issettiljati għall-għada. U kultant mhux għall-għada ħalluhom anke l-ġimgħa ta' wara u kultant bajb fuq nafusna ikunu ilhom hemmhekk ġej minn żmien Żemżem. U Pawlu qed jgħidilna tħallux ir-rabja ta' ix-xemx tinżel fuq ir-rabja tagħkom. Jiġifieri idealment qabel ma mmorru norqdu irid ikollna il-kontijiet tagħna s-settiljati ma' xulxin. Is-settiljati. Għaliex? Imbagħad jgħidilna wkoll tagħtux wissa lix-xitan. L-agħar ħaġa hi meta jien miġġieled miegħek millum għall-għada għall-pitada hemmhekk qed tagħti l-libertà kollha lix-xitan biex jattakkak u attwalment jirbaħlek. Ġesu qed jgħidilna x'inhi ċ-ċavetta biex insewwu r-relazzjoni tagħna bejnietna. Ġesu huwa realist jaf illi niġġieldu bejnietna, nitlewmu bejnietna. Tifhem. U għalhekk qed jagħtina ċ-ċavetta. Jgħidilna kif, x'għandna nagħmlu. U rridu nieħdu iva minn kliemu hawnhekk imma anke mill-partijiet oħra fl-Iskrittura rridu nifhmu kemm huwa importanti li aħna attwalment nkunu attivi biex naħdmu slim ma' xulxin. Tajjeb, il-politika tiegħu fuq il-muntanja infatti bdija billi qal imberkin dawk li jġibu slim għax dawn jistejħu li Alla. U li Alla jingħarfu kemm huma kemm għandhom enerġija, kemm għandhom dik id-dinamika fihom illi jridu jgħixu fi slim ma' ħadd ieħor. U allura bl-imħabba, l-imħabba li Pawlu qal li issofri fit-tul, temmen kollox, tittama kollox, ma taqtax qalba l-imħabba. Ma sax tgħid issa mitbiżżejjed, issa xebbani. Tifhem? Le, bl-imħabba u bl-umiltà. Jekk irridu il-relazzjoni ta' bejnietna javvanzaw, jissewwew u javvanzaw, irid tkun hemm l-umiltà. Illi inti lest illi isservi l-ħadd ieħor, illi taqa' għalih prattikament. Ukoll narfu id-dispożizzjoni jew dik l-attitudni li bija se naqbdu l-barr miqrunu ħalli il-problema nsolvuha. Għaliex, x'inhu l-motiv għaliex irid nirranġa ma' żewġi, ma' binti. Għaliex? Il-motiv huwa importanti. Ftakru x'għallimna diġà Ġesu. Mhux biss x'tagħmel imma għaliex tagħmlu. Għaliex tagħmlu. Ħanagħmlu għall-imħabba t'Alla. Dak huwa l-motiv korrett. Ġesu jgħidilna uri inizjattiva. Kun int l-ewwel. Kun int tistenniex ħadd ieħor jiġi kun int l-ewwel li tmur. Jenfasizza l-urġenza tar-rikonċiljazzjoni anke b'termini legali tal-qorti. Ġibna dal-eżempju li għandek żewġ irġiel miġġieldin bejniethom u allura se l-qorti qegħdin jitlewmu fit-triq sakemm jistgħu fil-qorti, Ġesu qal oqgħodu attenti. Il għaliex min jitla l-qorti? Min jitla l-qorti? Jitla l-qorti n-nies li għandhom tama li ħajbqu l-każ tagħhom. Vera? Kieku jiena naf li żgur mhux ħarbaħ din jekk ħaniftaħ kawża l-qorti kontra t-tali. Jekk naf li ma niftaħ xejn, għaliex imbagħad iħallas ispejjeż. Ma tagħmel sens. Ma n-nies għafiet tal-qorti għax jaħsbu li għandhom raġun. Ma wieħed biss ikollu raġun. Is-sentenza tinqata' u li ieħor rid iħallas l-ispejjeż kollox. Ġesu qed jgħidilna tinxtaħtu l-ħabs u minn hemmhekk ma toħorġux qabel ma tħallsu l-iċken ċenteżmu. Ġi aħna naħsbu żdejjem għandi raġun jiena, fil-frattemp, fil-fatt,
fil-fatt li jiġri huwa tnejn miġġielda xi ftit jew wisq it-tnejn għandhom tort. Hemm dawk il-każijiet fejn wieħed ikollu raġun 100% u liħor ma jkollux, però naħseb jiena ta' midin billi aħna xi ftit jew wisq irid nammetti t-tort. Okay? U allura Ġesu jgħidilna evitaw il-qorti. Għaliex irriżolvi d-dnub jew id-dejn ma' ħadd ieħor biex tevita s-sentenza tal-imħallef divin. Għax fl-aħħar mill-aħħar spiritu litigus, spiritu ġelliedi, nies illi ġlieda jikluha vera, jikluha. Jħobbuha ġlieda. Ma dak l-ispiritu litigus juri kemm inti ma għandikx relazzjoni ħajja magħha. B'mod mill-aktar kurjuż, hawnhekk il-Kattoliċi Rumani jaraw il-purgatorju f'dan id-diskors. L-avversarju jgħidilek fidel imħallef, il-mħallef fidel l-uffiċjal, tinxtaħed fil-ħabs, tassew ngħidlek b'ebda mod ma toħroġ minn hemm qabel ma tkun ħallas l-aħħar kodrant. Possibbli hemm il-purgatorju hemmhekk, l-ewwel nett il-purgatorju jgiddeb it-tagħlim fil-bqija tal-Iskrittura. Bil-purgatorju qegħdin ngħidu illi l-sakrifiċċju ta' Kristu mhuwiex perfett u mhuwiex effettiv, għax Kristu bata għal dnubietek, però intu wkoll titbati f'dan il-post evvintat fl-aħħar mill-aħħar, evvintat mill-paganiżmu fl-antik. Tajjeb, infatti il-tagħlim tal-purgatorju sar uffiċjali fil-Knisja Kattolika Rumana fl-1275 fil-Konċilju ta' Lyon fi Franza. Tejli qabel ma kienx mallem kien mallem, però la kien mallem kullum kien. U laqqas kien xi ħaġa fissa, xi ħaġa stabilita. Tajjeb? Il-purgatorju, infatti kif jgħidu ħafna teologi kattoliċi illum il-ġurnata, wieħed minnhom Cevetello jgħid illi il-purgatorju ma tistax tagħti prova tiegħu mill-Iskrittura mazza. Għax ma jeżistix. Ma jeżistix. Ma jeżistix il għaliex naqraw kemm tabilħa Kristu bil-fidwa perfetta tiegħu attwalment u realment għal għandna l-mafra. Jien bniedem maħfur għaliex nafda fi Kristu Ġesu illi miet propjament għalija fuq is-salib biex nitnaddaf quddiem Alla. Għandi l-maħfra illum stess tkun miegħi l-ġenna jgħid Ġesu lil ħallil brigant malefattur mislub, ta' probabba għamel ħajtu jisraq u jagħmel id-deni u Ġesu qallu l-lum stess. Se tkun miegħi ġenna għax dak fada fih. Fejn il-purgatorju mhux tal-li mhux hemm, tal-li il-kliem ta' Ġesu jikkontradixxi il-purgatorju. Għax il-purgatorju jgħidulek tagħmel mijiet ta' snin possibilment u jsir il-quddies suffraġġju għal ruħek dan huwa kollu inaċċettabbli. Kollu kontra l-ispirtu tal-Vanġelu. Eżajja jgħid Alla titkellem jien ħassart bħal sħaba sewda dnubietek. Fit-dnubietkom u fiħtijietkom jien ma niftakarx aktar. Ġwanni jgħidilna qed nikbilkom u li iż-żgħar għax dnubietkom u maħfurin maħabba ismi. Maħabba ismu, maħabba l-isem ta' Ġesu. Literallu tgħidilna wara li purifikana minn dnubietna qgħad bil-qiegħda fuq l-leminija tal-Majestà fl-ogħla smewwiet. Ippurifikana minn dnubietna. B'sakrifiċċju wieħed. M'hemm ebda kundanna għal dawk li ma fi Kristu Ġesu, tgħidilna l-Iskrittura. Le Ġesu hawnhekk mhux qiegħed jgħallem il-purgatorju, qed jgħallem kemm huwa importanti illi urġentament nieħdu passi biex nirranġaw ma' xulxin. U qed juża tal-eżempju illi wieħed jista' jifhmu għandek tnejn miġġielda tilgħin l-qorti Ġesu qal iqfu, titilgħux il-qorti rranġaw bejnietkom. Aħjar, wis aħjar. Mela, meta jiena naf kemm huwa importanti, urġenti, illi nirranġa moħħti jew maħija, jew mal-proxmu u minnu. Irrid nafda falla. Jekk jiena naħseb li jiena bravu biżżejjed u kapaċi biżżejjed, le. Fir-relazzjoni ta' bejnietna rridu nafdaw falla, stenna lis-sit jgħidilna David, kun qawwi u ħalla qalbek tagħmel kuraġġ iva stenna lis-sit, taf fitx inti ġifieri. Ħalli l-Alla jiftaħlek it-triqu. Tkellem Alla,
qabel ma titkellem mal-persuna offiża. Tkellem malla. U rieħ esprimi il-concern tiegħek, l-interess tiegħek li inti tirranġa miegħu. Ġabu jgħidilna x'ikkaġuna l-konflitti u xi għanqal it-tilwim fostkom. Mhux minn da sors mill-pjaċiri tagħkom li jiggwerraw fil-membri tagħkom, tirejbu ma għandkomx toqtlu intom ġelużi, ma tistgħux tiksbu, titlewmu, tiġġieldu, ma għandkomx għax ma tissupplikawx, ma għandkomx għax ma titolbux. Imma mbagħad ħafna drabi nitolbu ħażin, nitolbu b'motiv ħażin. Irridu nafdaw falla f'dan il-proċess kollu. Imbagħad meta jiena qed wiċċ imwiċċ ma' dil-persuna u qed inkellima biex nippruvaw nirranġaw flimkien, issimpatizza mal-persuna offiża, tarix bħala għadu tiegħek, issimpatizza magħha fis-sens illi prova ilbes iż-żarbun tagħha biex tara fejn qed joqrosha dak iż-żarbun. Prova ara affarijiet mill-lenti tagħha, mhux mill-lenti tiegħek biss. Xi ħaġa l-iskrittura tgħallimha Filippin 2, Pawli dinna tagħmlu xejn b'ambizzjoni egoistika jew b'vanaglorja biex bħalli kieku tiddandan bik innifsek. Imma bl-umiltà ikkonsidraw il-xulxin superjuri għal konfuskom, mentri kull wieħed m'għandux iħares l-interessi tiegħu nnifsu biss. Iżda kull wieħed l-interessi tal-oħrajn. Ħaddieħor għandu l-interess tiegħu, int għandek l-interess tiegħek, tarax mill-lenti tiegħek biss, mill-perspettiva tiegħek biss. Pawlu jgħallimna l-kull wieħed minna għandu joġob il-proxmu għal ġid tiegħu. Għal ġid tiegħu. Xi ħadd miġġieled miegħek bir-raġun jew le, prova l-azzjoni tiegħek tkun għal ġid tiegħu għax dik hija l-imħabba, biex tedifikah, biex issaħħu. Imbagħad ukoll iridu noqogħdu attenti x'ngħidu meta qegħdin wiċċ imwiċċ ma' dak li jkun u kif ngħiduh. X'ngħidu ipprepara ruħek minn qabel bħalma għamel Liben il-ħal meta kien hemmhekk mal-ħnieżer qed imut bil-ġuħ. X'qal? Qal ħanqum murad missier u ngħidlu missier. Dnibt kontra s-sema u kontrik. Il-qani mqar bħal wieħed mis-servi tiegħek. Ipprepara d-diskors tiegħu minn qabel. Mhux bla doċċ, mhux dak li jiġik f'moħħok dak il-ħin. Importanti li tkun preparat x'se tgħid u kif tajdu. Kif tajdu tagħmel id-differenza kollha. Kif tajdu hija vera xi ħaġa fenomenali. Ħafna drabi nitkellmu b'ċerta supervja, b'ċerta għajat żejjed, b'ċerta gburija. Tkabbarhomx. Imma bil-banda l-oħra wkoll taġu jew ma jimpurtax ma ġara xejn, le, jekk ġara. Ejja nirranġawh. Pawlu jgħidilna ħalli ma toħroġ l-ebda kelma mħassra minn fomkom, iżda biss kwalunkwe kelma tajba għall-edifikazzjoni, għat-tisħiħ ta' ħaddieħor. Skont kif tirrekjedi l-okkażjoni sabiex tagħti grazzja il dawk li sema, tagħti grazzja dak li jkun ġifieri ħatejnu, ħatipprova tassistih. Jekk dana pereżempju fenna fina ibati minn tempra qasira, kull darba jisplodi għal kull ħaġa ta' xejn. Tajjeb, b'diskorsok prova urieħ li hekk ħatbati għax ħatoqgħod tiksirha ma' ħadd ieħor kull darba kif ġara bejnietna. Imma kif tajda l-ħaġa hija importanti nara jiena fix-xogħol tiegħi bħala għalliem meta l-istudenti u studenta tkellimhom bis-supervja. Tlifthom diġà. Imma meta tkun doċli, żomm anke leħnek baxx, m'hemmx fejn tgħajjad. Awtomatikament ħafna drabi, anke avolja tkun irrabjata, hi wkoll se tbaxxi leħna. Mhux inventajtu din il-proverbi 15 jgħidilna tweġiba ġentili jew tweġiba ħelwa iddawwar ir-rabja lil hemm imma diskors aħrax iqanqal il-ġlied. Osservazzjoni dwar il-ħajja vera, osservazzjoni realistika ħafna. Tweġiba ġentili il dak li jkun iż-żarmaħ. Iġġalu jċedi għax qed itkellmu u forsi għandu wiċċu aħmar nar bir-rabja. U inti mhux ma twieġbu xejn għax tindannah.
ma twieġbu xejn. Taqbad titlaq lem, tissakkar fil-kamra tiegħek. Aktar tindanna għal dak li jkun. Mhux hu qed jgħid u inti tgħid bħalu. Għax hemmhekk ħadd tiġi fratterija sħiħa. Imma hu qed jgħid u inti twieġbu bil-kalma. Bil-erf, bit-tjieba. U għandek it-triq miftuħa quddiemek. Però kif diġà għadna meta rridu nistqarru il-parti tagħna fejn aħna inqasna l-ħaddieħor. Nkunu koraġġjużi biżżejjed li narfu għaliex iġġieled miegħu da, x'għamilt ħażin jien aktarx ma nikkonċentra fuq, x'għamilt ħażin jien. Għalhekk Ġesu jgħidilna, kif tista' tgħid il-ħuk ħallini nneħħilek l-iskalda minn għajnejk u wara it-travu jinsab f'għajnek stess. Ipokrita, l-ewwel neħki travu minn għajnek stess, imbagħad kun kapaċi tara sew biex neħki l-iskalda minn għajnuk. Ħafna drabi naraw id-dettall f'ħaddieħor u ma narawx li prattikament il-ħtija hija kollha tagħna. Aħna dejjem nagħtu l-benefiċċju tad-dubju xulxin vera, li nfusna, skużawni, nagħtu l-benefiċċju li nfusna. Pratikament jien dejjem għandi raġun, ma nafx fejn ġielet miegħi da, x'għamilt ħażin. Mhux hekk nirraġunaw. Proverbi 18 jgħidilna l-ewwel wieħed li jiżvolġi l-kawża tiegħu jidher ġust. Meta ħa ngħidlek, issa ma tafx ġrali mat-tali, ħa ngħidlek daqsxejn, ismani. U inti tgħid, Pawlu għandu raġun. Tifhem, imma mbagħad inti tisma' l-qampina l-oħra, tgħid dak għandu raġun, tisma' iż-żewġ naħat. Kapaċi nisimgħu iż-żewġ naħat, jien għandi tiegħi. Imma għandu kol tiegħek, u rid nisimek. L-ewwel li żvolġi l-kawża tiegħu jidher ġust sakemm jiġi ħadd ieħor jeżaminah. Għalhekk fil-qorti, nispaqgħet ma dħaltu l-qorti. Hija ħames mienu jaħdem il-qorti. L-qorti jkun hemm l-imħallef jew l-maġistrat, u mbagħad ikun hemm l-akkużat u l-ieħor li qiegħed jiftaħlu l-kawża. Tajjeb, imbagħad għandek l-avukat difensur u l-avukat prosekutur. Tajjeb, kif isaqsijek mistoqsijiet l-avukat difensur jipprova jgħinek, jipprova imma mbagħad ikun hemm il-kontraeżami. X'jiġri fil-kontraeżami? Jiġi l-avukat prosekutur u jarblek sew u jġibek darek mal-ħajt. Biex toħroġ il-verità. Min għandu raġun minn dawn it-tnejn? Għalhekk irridu dejjem nassumu illi għandna parti mit-tort. Żgħir kbir għandna parti mit-tort. U allura hija raġuni illi numiljaw ruħna quddiem Alla. Jekk ngħidu li ma nebda dnub, inqarqu bina nfusna, jgħidilna l-Apostlu Ġwanni. Jekk ngħidu li ma nebda dnub, inqarqu bina nfusna. Anke f'dan il-proċess kollu rridu noqogħdu attenti li nattakkaw il-problema. X'inhi tattakkax il-persuna, tibdix tajru, tibdix tkun ċiniku miegħu, sarkastiku, ċeknu, turih li tifel fl-aħħar mill-aħħar. X'iswa? Attakka l-problema. Il-problema, x'inhi il-problema? X'qed jikkawża tat-tilwim? Prova ħseb ftit. X'qed jikkawża? Kull darba għandna qegħdin naqgħu koppi. Qegħdin naqgħu fl-istess tilwima. Għaliex? Il-persuna nirrispetta, irrid nelimina il-problema. Għalhekk iridu nitolbu l-Alla biex jagħtina l-erf, biex narfu il-realtà tal-ħaġa. U rridu wkoll nikkoperaw kemm jista' jkun. Ikkopera. Jiġifieri ejjew nippruvaw naslu biex niġbdu ħabel wieħed f'dan il-każ. Romani 12 jgħidilna jekk kienu possibbli sakemm jiddependi minnkom għejxu fis-sliem mal-bnedmin kollha. Kristjani mhumiex simpatiċi jew antipatiċi, għejxu fis-sliem mal-bnedmin kollha. Għejxu fis-sliem. Klu oħra tajba ħafna biex jirnexxiena ngħixu flimkien b'mod diċenti u fl-imħabba hija il-kapaċità li tisma'. Dina nbagħtu minnha ħafna. Mhux ta' bxejn għal ħadħana par u d-dnejn u l-sin wieħed, għandna bżonn par u d-dnejn. Il għaliex ħafna drabi lesti biex nesprimu l nfusna u baċbċu
u ngħidu u nrednu u maħniex kapaċi nisimgħu x'qed jipprova jgħidilna ħadd ieħor. Komunikazzjoni fil-familja b'nadi oħra dejjem titkisser il għaliex hemm xi ħadd illi mhux lest li jisma'. Jidhirli li huwa għarf biżżejjed, jidhirlu li is-sema' bidejh, ħajgħallem huma mhux lest li jitgħallem. Isma'. Proverbi 18. Min jagħti tweġiba qabel ma jisma' jibluha u mistħija għalih. Mela ġie żewġek jew ibnek ħajkelmek. Laqas biss tajtu ċans jiżvolġi l-argument tiegħu. Għax ħatwieġ, għasadek tafu xiex ħajkelmek. Qed twieġbu, qed taqtalu d-diskors. Nkunu qegħdin ninżarmaw kull possibilità ta' komunikazzjoni tajba. Komunikazzjoni tajba. Moħlaq li jgħidilna Salamun, moħlaq li jikseb l-informazzjoni. U l-widna tal-għaref tfittex it-tarif. Tiddeski kif nikseb b'nida ma'aref, ikollok widna li tfittex it-tarif, tfittex biex tkun taf ħadd ieħor kif qed iħossu fuq dil ħaġa. X'jidhirlu, x'inhi l-fehma tiegħu proprjament, li tħares mill-lenti u mill-perspettiva tiegħu hija eċċellenti. Irridu nfittxu u nenfasizzaw ir-rikonċiljazzjoni ma' xulxin. Rikonċiljazzjoni, mhux sempliċement solvejna l-problema, għax hekk dik il-problema ħadd titfaċċa il-ġimgħa ta' wara, xahar wara. Imma meta hemm rikonċiljazzjoni, meta hemm tnejn li issa imħabbin flimkien, tajb huma ġenwinament ħbieb, hemmhekk allura huwa l-ideal. Pietru jgħidilna finalment kunu l-koll armonjużi, simpatetiċi, tħobbu lill-aħwa, kumpassjonali. Li turi kumpassjoni, modri għal dak li jkun. Li fil-moħħ, mhux tpattu ħażen għal ħażen jew insult għal insult, imma al kontrarju birku. Jiġifieri bid-diskors tagħkom għajdu ħwejx tajba dwar ħadd ieħor u lil ħadd ieħor. Birku, għax għal dan kontum sejħin sabiex tirtu barka, għax min ħobb il-ħajja u jara jiem tajbin ħajwaqqaf il-sienu mill-ħażen. Il-sin li ħafna drabi huwa bħal dak il-nar ċkejken jibda b'zokta sofarina imma mbagħad qabad il-masġar kollu. Ħajwaqqaf il-sienu mill-ħażen u xoftejh milli jitkellmu l-ingann u ħajdum il-ħażen u jagħmel it-tajjeb. Ħajfittex is-sliem u jsegwih. Il-kelma proprjament ħajikkaċċja sliem. Meta tikkaċċja xi ħaġa tibqa' s-sus għal warajha ma ċedix, vera? Ħajfittex is-sliem u jsegwih għax għajnejn is-sit huma fuq il-ġusti u t-tnejn attenti għal talba tagħhom imma wiċċ is-sit huwa kontra dawk li jagħmlu il-ħażen. Alla jaf aħniex nies disposti u rridux ġenwinament li nfittxu l-paċi ma' dak li jkun. U intenni, irrid nirrepetija din, li f'dal proċess kollu rridu nafdaw f'Alla sofran. Alla li għandu lan tajjeb tiegħu u jgħidilna, jien għandi pjanijiet ta' tajjeb dwarkom, pjanijiet ta' ġid u mhux ta' ħsara biex nagħtikom futur. Għalfejn għandek tgħix ħajtek. Miżerabbli miksur ma' ħadd ieħor. U m'intix kapaċi tgħix jew poġġi ma' mejda biex tiekol plazzħun ma' eħżis tiegħek jew forsi qed qatta 8 sigħat fuq ix-xogħol ma' dak li jkun, vera? U m'intix tkellmu. Kemm nisma' stejjer? Tadwejja ħafna. Tadwejja. Le, nkellmu fuq affarijiet tax-xogħol biss. Il-bqija ma rridx naf bih. U ejja. Daqshekk kapaċi daqshekk nkunu trabi, vera? Trabi. Emozjonalment trabi. Irridu nafdaw f'Alla. Pietru jgħidilna fl-istess pass. U minu dak li jagħmlulkom id-deni jekk tkunu mħeġġin għat-tajjeb. Imħeġġiex għat-tajjeb, trid tgħix ħajja ġusta li toġob il-Alla. Tajjeb? Ma ħemlek id-deni. Alla huwa fuqek, Alla qed jipproteġik. Alla qiegħed jiżvolġi l-pjan tiegħu favur tiegħek. Favur tiegħek. Imma mqari jgħidilna Pietru, mqari kif ikollkom tbagħtu minħabba ġustizzja, imberkin intom. Anke jekk ikollok iċċedi, kun manswed, tkun ġwejjed, ma jfissirx li inti dajef, qed turi l-qawwa tiegħek fuq ħadd ieħor. Li kapaċi ċċedi biex it-tilwima tingħalaq u ejja ħalli nisviluppaw
relazzjoni tajba flimkien. Finalment, kun lest li tħallas int, dfat il-konsegwenzi int, mhux hekk għamel Ġesu. Aħna jekk ta' bilħaq nafdaw f'Sidna Ġesu Kristu. U huwa mhux biss is-sakrifiċċju għal ħtijietna, imma tara wkoll mudell fih innifsu. U li meta bata ma jarx, vera? Ma jarx, imma reħa ruħu fidejn dak li għamel il-ħaq skont il-verità. Allura, rridu dejjem nippreferu l-ħniena aktarx mill-ġustizzja. Aħna ta' nis-supervi li aħna ta' nis imkabra bina nfusna. Il-ġustizzja, rridek li tiegħi. Qed tifhem? Ġesu għal il-ħniena aħjar. Li turi ħniena ma' ħaddieħor aħjar. Ħniena rrid u mhux sakrifiċċju. Jgħidilna il-mulej. Roman 15. Imqar Kristu ma ġobx li nnifsu imma bħalmu miktub it-tajjir ta' dawk li għajruk. Qed jindirizza lil missier. It-tajjir ta' dawk li għajruk waqfuqi. Kapaċi nagħmlu għadin? Milli vera nkunu tħallna u qegħdin ngħixu l-ispirtu tal-Evanġelju. Illi it-tajjir ta' ħallu ħajaqfuqi. Ħaniħu t-tort jiena. Mur dak il-mil ekstra. Mhux sempliċement il-ġustizzja, ma kun kompassjonali. Kun lest li tagħti aktar milli jiddomandaw minnek. Ovvjament dan huwa kollu diskors li jekk aħna nadottaw f'ħajjitna nuru l-maturità tal-fidi tagħna fi Kristu Ġesu. Fuq kollox imbagħad irridu biex nitolbu maħfra u nagħtu maħfra. Miġġildin jiena naħfirlek jekk inti titlobni jien lest naħfirlek u naħfirlek mill-qalb u int ukoll tittagħti l-maħfra. X'inhi l-maħfra? Il-maħfra hija l-weda illi ma taġax anqa l-kwistjoni. Ġara issa dik xi ħaġa tal-passat, mitfuna. Jien ħassart bħal sħaba sewda b'nubjietkom kollha, jgħidilna l-mulej. Hekk hija l-maħfra. Iżajja 43 jgħidilna wkoll jien li nħassar ħtijietek minħabba fija. Meta nagħtu maħfra xulxin, qegħdin ngħidu illi dik xi ħaġa tal-passat mitfuna u ħanħarsu l-qudiem bajn waħda. U meta nirranġaw flimkien jridu noqogħdu attenti wkoll illi insaħħu r-relazzjoni. Ħafna drabi irranġajna dak il-mument imma ma fittixniex modi kif nistgħu nsaħħu lil xulxin. Qegħdin niltaqgħu flimkien kull jum, kull ġimgħa skont il-każ. Qed tifhem. Importanti li insaħħu nibnu r-relazzjoni tagħna flimkien, ma nkunux superfiċjali. Illi ta' bilħaq bl-imħabba nfittxu li nettifikaw, nejnu u navvanzaw li xulxin. Ninsabu f'din il-mixja bħala disċipli, hija mixja sfidanti, iva, frattant Alla kapaċi jagħtina l-grazza tiegħu biex nonorawh anke b'dan il-mod. Amen.